Il-flus li ntużaw biex twaqqaf il-Bank Pilatus f'Malta ġew minn attività kriminali fil-Venezuela li dwara iċ-ċermen tal-bank jinsab arrestat fl-Istati Uniti. Dan ħareġ l-erba' waqt smieħ f'qorti fl-Istati Uniti sabiex tiddiskuti talba l-ħelsien mill-arrest ta' Ali Sadr Hasheminejad. Il-prosekuzzjoni qalet li l-flus u l-isma li għandu Hasheminejad fil-Bank Pilatus huma mitlufa għaliex huma lieħ minn attività kriminali mal-proġett fil-Venezuela. Il-prosekuzzjoni komplet li Ali Sadr uża madwar miljun frank Svizzeru u 8 miljun euro biex iwaqqaf u jagħti bażi kapitali għal Bank Pilatus fl-2013. Kontrarju għal dak li kienet jingħad mill-esponenti tal-Gvern u tal-Partit Laburista, fil-Qorti Amerikana issa ġie żvelat li hemm rabta diretta bejn l-attività kriminali fil-Venezuela u li dwara ġie arrestat Hasheminejad u twaqqifu l-operat tal-Bank Pilatus f'Malta. Ali Sadr Hasheminejad kien arrestat f'Washington fit-19 ta' Marzu li għadda, akkużat li jevada sanzjonijiet ekonomiċi fuq l-Iran meta għadda $115 miljun lill-Iran mill-qlieħ minn proġett fil-Venezuela. Jekk jinstab ħati u jista' jingħata sentenza ta' 125 sena ħabs. Il-Bank Pilatus jinsab fiċ-ċentru ta' akkużi ta' ħasil ta' flus li jinkludu l-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri, il-Ministru Konrad Mizzi, ta' diversi persuni qrib il-Gvern jew involuti f'diversi proġetti tal-Gvern u uffiċjali għolja fir-reġim tal-Azerbajġan. Sadattant fi stqarrija l-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa qal li l-MFSA għandha tippubblika immedjatament l-hekk imsejjaħ rapport internazzjonali li kienet ikkummissjonat dwar il-Bank Pilatus. David Casa qal li mhux biss għandna provi ċari li l-Bank Pilatus kien involut f'attività kriminali, iżda issa ġie żvelat ukoll li l-flus mill-kriminalità intużaw biex jitwaqqaf l-istess Bank Pilatus. U kien qed jirreferi għall-informazzjoni li kienet ingħatat lill-MEPs mill-MFSA li waqt il-proċess ta' due diligence l-awtorità kienet qabdet kumpanija barranija indipendenti biex tagħmel rapport dwar il-Bank Pilatus. L-MFSA ma rriditx tikxef l-identità ta' min għamel ir-rapport u ma rriditx tagħti iktar dettalji dwar il-kontenut tiegħu. David Casa qal li l-MFSA messa proteġiet is-settur finanzjarju ta' Malta, iżda minflok ħallit il-bankier ta' Keith Schembri biex jiftaħ bank u jwettaq attività kriminali f'Malta. Jekk dan ir-rapport li l-MFSA qed tgħid li għamlet jeżisti, għandha tippubblikah b'mod immedjat. Dan jista' jwassal biex forsi tittaffa ħsara kbira u jiġi stabilit jekk dan kienx każ ta' traskuraġni kbira jew kompliċità, item David Casa.